Brussell se jkun qed jissikka lill-gvernijiet tal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea, inkluż Malta u Ċipru, li qed joffru ċ-ċittadinanza lil persuni barra mill-Unjoni, hekk kif qed jikber it-tħassib dwar il-flus maħmuġin mir-Russja. Dan qalitu Vera Jourova, Kummissarju tal-Ġustizzja għall-Unjoni Ewropea, lill-ġurnal Ingliż Financial Times. I qalet li skemi ta' beħ ta' ċittadinanza fit 8 membri stati se jkunu qed jgħaddu minn skrutinju qawwi bħala parti minn sforzi kontra ħasil ta' flus u korruzzjoni. Jourova stqarret li f'każ ta' dubju dwar minn fejn ġej il-ġid tal-applikant, iċ-ċittadinanza għandha dejjem tkun miċħuda. Il-Kummissarju tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea komplet tgħid li għalkemm il-Kummissjoni m'għandix is-saħħa li twaqqaf dawn l-iskemi, fl-istess waqt għandha l-obbligu li titlob mill-membri stati attenzjoni u għaqal fil-proċessar tal-applikazzjonijiet. Dawn l-istati qed jagħtu ċittadinanza lill-Ewropa kollha, qalet Jourova. Jourova wriet it-tħassib tagħha dwar minn fejn ikun ġej il-ġid ta' xi applikanti għal ċittadinanza Maltija. Hi qalet li wieħed ma jistax ma jitħassibx meta ċittadin Russu li jkun ħadem ħajtu kollha f'livell maniġerjali medju jew għoli f'daqqa waħda għandu biżżejjed flus biex jakkwista ċittadinanza Maltija. Dan meta wieħed iqis li applikant tal-passaport Malti jrid jagħmel kontribut ta' 650,000 euro u jrid ukoll jixtri jew jikri proprjetà u jagħmel ħlas ta' 150,000 euro f'isma u bonds. L-applikant jista' jakkwista ċittadinanza għal membri oħra tal-familja għal prezz ta' bejn 25,000 u 50,000 euro l-wieħed. Il-Kummissarju għall-Ġustizzja qalet li l-membri stati tal-Unjoni Ewropea jistgħu jistabbilixxu l-kriterji tagħhom għall-eliġibilità ta' din l-iskema. Madankollu l-Kummissjoni se tippubblika rapport fil-ħarifa li hu mistenni jikkundanna lill gvernijiet li naqsu milli jagħmlu eżerċizzju estensiv biżżejjed ta' due diligence dwar l-applikanti ta' din l-iskema u l-ġid tagħhom. Dan ir-rapport jagħmel parti mix-xogħol li qed isir mill-Kummissjoni flimkien mal-Bank Ċentrali Ewropew u l-Awtorità Bankarja Ewropea kontra l-ħasil tal-flus bil-ħsieb li tissaħħaħ il-ħidma kontra l-flus maħmuġin. F'Marzu li għadda rapport ta' Transparency International sab li skemi ta' beħ ta' ċittadinanza poġġew riskju serju ta' korruzzjoni fuq il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea.